Xahar wara li ieħor l-għoli tal-ħajja qed ikompli jħalli pis fuq il-ħaddiema, iż-żgħażagħ, l-anzjani u l-familji bil-piżijiet jiżdiedu u bil-prezzijiet ikomplu jisparaw il fuq. Iżda quddiem din ir-realtà, il-gvern mu joffri ebda soluzzjoni, qed jgħid biss li pajjiżi oħra jinsabu qar minn Malta. Kienet din it-tweġiba li tagħna l-Ministru Rodrigue Galdes meta saqsejnieh dwar il-pis tal-prezzijiet u d-daqqa tal-għoli tal-ħajja fuq il-familji Maltin u Għawċin. Malta għandha rata ta' inflazzjoni ferm iktar baxxa minn ta' ħadd ieħor. L-istatistika uffiċjali u anke diversi rapporti maħruġa fl-aħħar xhur juru biċ-ċar li n-nies biex tilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Dan appart il-fatt li studji varji indikaw kif il-Maltin u l-Għawċin qed ikollhom inaqsu l-infiq minn affarijiet mhux essenzjali sabiex id-dħul tagħhom iwassal sal-aħħar tax-xahar. Barra minn hekk din il-ġimgħa stess anke l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, il-Professur Edward Cicluna, insista li l-inflazzjoni saret mostru. U meta saqsejna li Rodrigue Galdes xi wieġeb għal dan, huwa ammetta l-għoli tal-ħajja hija realtà. Iżda fl-ebda punt ma ta' soluzzjonijiet għal din il-kriżi li qed tħalli impatt kbir fuq kulħadd. Edward Cicluna din il-ġimgħa stess qal li l-inflazzjoni saret monstru. M'għandek xejn xi tgħid għal dan? Ċertament huwa l-inflazzjoni fid-dinja kollha bħalissa hija ta' kriżi u aħna żgur li qatt ma għedna li din mhijiex realtà. L-istatistika uffiċjali turi li f'temp ta' sena l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna splodit il fuq b'mod qawwi. Dan hekk kif l-inflazzjoni żdiedet minn 4.5% għal 7.1%. L-aktar li żdiedu kienu l-prezzijiet tal-ikel kif ukoll ċertu servizzi essenzjali u anke mediċini.